Is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino qabad imeri sewwa magħruf meta staqsejna lill-kollega tiegħu x'taħseb dwar il-fatt li bil-proposta tat-taxxa tal-Partit Nazzjonalista jridu jgħadu 10 snin biex persuna tieħu ruħs fit-taxxa tagħha daqs dak li għadu kemm idaħħal mill-Gvern. Fil-fatt jirriżulta li bil-proposta tal-Partit Nazzjonalista it-threshold ta' frankar tat-taxxa jammonta għal €272 u ftit ċenteżmi. Dan fil-waqt li bl-akbar tax cut fl-istorja li daħħal il-Gvern immexxi mill-Prim Ministru Robert Abela kif imwiet mill-bidu ta' din is-sena, it-twessih ta' tax brackets ifisser 10 darbit iżjed. Dan e kif bl-aġġustamenti li saru mill-Gvern ifisser li rata ta' ġenitur li hemm €2,500 iżjed ħilsa mit-taxxa waqt li fuq rata singola din titla sa' €2,900. B'hekk biex wieħed igawdi dak li qed igawdi bħalissa bit-tnaqqis fit-taxxa jridu jgħaddu madwar 10 snin taħt Bernard Grech. Waqt konferenza tal-aħbarijiet One News ipprova jistaqsi li deputata nazzjonalista Jenny Sketkuti dwar dan il-fatt iżda qabel biss seta' tirrispondi qabeż malajr is-Segretarju Ġenerali Caretaker u qal li din hi fake news. Dirija li għadek kifet huwa fake news, mu veru xejn, mu veru assolutament xejn. Il-Partit Nazzjonalista vota kontra l-budget li fost l-oħrajn tal-akbar tnaqqis fit-taxxa l-ħaddiema. Familja ta' żewġ ġenituri u żewġ tfal bit-tnaqqis fit-taxxa u żieda fi Children's Allowance. Din is-sena se jgawdu €1,800 aktar f'buthom.